Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżisħuti nixtieqilkom il-koll l-għodwa tajba, merħba speċjali llum lill-eżis tfal li għandna mill-Iskola Santa Teresa ta' Kerċem. Nirringrazzjaw il-mulej eżisħuti eżis tfal, infakkarkom li jara kemm nagħmlu affarijiet sbieħ fil-ġurnata tagħna u fil-ħajja tagħna. L-ebda mument mhu iżjed importanti mill-quddiesa, għax il-quddiesa ma min niltaqgħu fil-quddiesa tafu? Ma min niltaqgħu fil-quddiesa? Ma' Ġesu. Ġesu jiġi jiltaqa' magħna u aħna niġu biex niltaqgħu miegħu ta' eżis tfal u eżis kbar. Hija għalhekk nitħejjew għal din il-quddiesa billi ħanieqfu ftit fiskiet u lil Ġesu ngħidulu sorry, aħfrinna ta' kemm inqasna, ta' kemm il-darba weġġajna lil xulxejn bi kliemna jew b'għemielna, ta' kemm il-darba forsi ma ħabbejniex lilek, weġġajnielek qalbek. Aħfrinna Ġesu, ħanieqfu ftit momenti ta' nitolbuh jaħfrinna. Int li l-qajt bimħabba kbira l-indiema ta' Pietru mulej ħniena. Int li wett il-ġenna lil ħalili tajjeb Kristu ħniena. Int li tidħol għalina midinbejn quddiem il-Missier mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru d-din l-quddiesa għal ruħuna Mario Kallejja. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, aħna rafna l-grazzja tal-qawmien tal-mulej mill-imwiet, għamel li nqumu għal ħajja ġdida biex ngħixu għalih fl-imħabba tal-Ispiritu Santu, bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari miktib tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Sawl li kien għaddu bil-qawwa kollha jgħedded bil-mewt lid-dixxipli tal-mulej marant il-qassis il-kbir u talbu jagħtih it-tri għas-sinagogi ta' Damasku biex ikun jista' jaqbad l-irġiel u n-nisa kollha li jsib miexja fit-triq tal-mulej u joħodhom marbuta Ġerusalemm. Huwa sejjer kif qorob lejn Damasku, f'daqqa waħda idda madwaru dawn mis-sema. Waqaf l-art u sama leħen jgħidlu: Sawl, Sawl, għaliex qed tippersegwitani? U wieġeb: min int mulej? U l-leħen wieġbu: jiena Ġesu li qiegħed tippersegwitah. Immissa qum u idħol il-belt u hemmhekk jgħidulek x'għandek tagħmel. Dawk li kienu sejrin miegħu baqgħu imbikma billi kienu semgħu il-leħen imma ma raw lil ħadd. Sawl qam mill-art, fetaħ għajnejh u ma seta' jara xejn. Imbagħad mexxewh min idu u wasluh Damasku. Dawn 3 ijiem ma jarax u l-akil u lanqas xorob. F'Damasku kien hemm dixxieplu jismu Ħananija. Deru l-mulej u qallu: Ħananija. Hawn jien mulej, wieġeb, u l-mulej qallu: qumu mur fit-triq li jgħidula dritta. U hemm fid-dar ta' Ġuda staqsija l wieħed minn Tarsu jismu Sawl. Dan qiegħed jitlob u ra f'dera wieħed jismu Ħananija dieħ ħdeħ u jqegħdlu jdeħ fuqu biex jerġa' jieħu d-dawl. Ħananija wieġeb: mulej, jien smajt mingħand ħafna fuq dan ir-raġel kemm għamel ħsara lill-qaddisin tiegħek f'Ġerusalemm. U issa qiegħed hawn bis-seta' mingħand il-qassisin il-kbar biex jarresta lil dawk kollha li jsejħu ismek. Iżda l-mulej wieġbu: mur għax dan ir-raġel u għodda magħżula minni biex iwassal ismi quddiem il-ġnus u slaten u quddiem ulied Iżrael. Jien stess qatt nurih kemm irid ibati minħabba f'ismi. Ħananija telaq lejn id-dar ta' Ġuda, daħal qiegħed idejh fuq Sawl u qallu:
Sawl hija il-mulej Ġesu li derlek fit-triq intu ġej hawn, batni biex terġa' tieħu d-dawl u tintelab l-Ispiritu Santu. Daqqa waħda waqab ħarqxu minn għajnejh u raġa' beda jara. Imbagħad qam u tgħammet kiel xi ħaġa u ħar ruħ. Għal ftit jiem qatt mad-dixxiepli f'Damasku u malaj beda jxanda lil Ġesu fis-sinagogi u jgħid li dan u l-iben Alla. Il-kelma tal-mulej. Sam responserjali. Morru fid-dinja kollha xandru l-Evanġelju lil ħolqien kollu. Lil ħolqien kollu. Faħru l-mulej intom ġnus kollha. Sebħuh intom poplu l-koll. Ngħidu flimkien, morru fid-dinja kollha xandru l-Evanġelju lil ħolqien kollu. Għax kbira t-tieba tiegħu magħna, il-fedeltà tal-mulej tibqa' l dejjem. Ngħidu flimkien, dinja kollha xandru l-Evanġelju lil ħolqien kollu. Alleluja, alleluja, alleluja. Min jikol ġismi u jixrob demmi, jibqa' fija u jiena fih, jgħid il-mulej. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Ġwan. F'dak iż-żmien il-lowt tlewmu bejniethom u bdew jgħidu kif jista' dan jagħtina ġismu biex nikluh? Ġesu mela qalilhom tassew ngħidilkom jekk ma tiklux il-ġisem ta' bin il-bniedem u ma tixorbux demmu ma jkollkomx il-ħajja fikom. Min jiekol ġismi u jixrob demmi għandu l-ħajja ta' dejjem u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Għax ġismi huwa tassew ikel u demmi hu tassew xorb. Min jiekol ġismi u jixrob demmi jibqa' fija u jiena fih. Bħalma batni l-missier li hu ħaj u jiena ngħix b'missieri, hekk ukoll min jiekol lili u wkoll jgħix bija. Dan huwa l-ħobs li niżel mis-sema. Mhuwiex bħal dak li kielu missirijiet u mietu. Min jiekol dan il-ħobs jgħix għal dejjem. Dan Ġesu qalu u għaw jgħallem fis-sinagoga f'Kafarnawm. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna noqogħdu ftit bil-qiegħda naqsam magħkom ħsieb qasir eżis ħutej. Eżis tfalu kbar. Naħseb li tifmuni jekk ngħidilkom aħna kollha nafu li jittajjeb ta' min jagħmlu u l-ħażin ta' min jaħarbu. Però ħafna drabi eżis ħuti, eżis tfal mo speċjali jintkom. Namlu bil-maqlub u vera fil-ħajja. Sfortunatament it-tajjeb jew ma nagħmluhx jew nagħmluh b'nofs qalb u nagħmlu dak li hu ħażin. Però Ġesu jħobbna u jħobbna xorta. Avolja aħna bnedmin dajfa daqshekk. U jħobbna u jrid jenna biex nimxu fit-triq it-tajba u naqbdu t-triq it-tajba. Smajtu għallum l-ewwel lezzjoni li smajna rata waħda mit-teachers tagħkom. Tafu minnu dak li smajna dik il-ġrajja tiegħu li kien sejjer f'post jismu Damasku biex joqbad il-insara u jippersegwithom, jaħqarhom. Dak huwa San Pawl ma tantx kien qed jgħix ħajja tajba. Kieku naħseb aħna konna nikkundannawh u x'hekk. Ma konniex nagħtuh ċans. Imma Ġesu mhux hekk jagħmel eżis ħuti. Ġesu tant iħobbna li anke meta nisbaljaw jerġa' jagħtina ċans darb'oħra u darb'oħra u darb'oħra u ma jaqta' qalbu qatt minna. Ma jaqta' qalbu qatt minna. Jibqa' jiġri warajna. Kif qalna hu bħal malaj jibqa' jfittex in-naġa li tkun intilfitlu. Waraw imbagħad.
Sawlu li jimbagħad bidillu ismu x'hekk u sar Pawlu, San Pawl, kif inbidel u sar appostu ta' Ġesu u x'hekk. Anke in-nies stess li kellhom jilqgħuh fil-Knisja beżgħu minnu għall-bidu għax ishom qalu min jaf dan fejn ħaj jispiċċa se jagħmel. Imma Ġesu mhux hekk. Eżis ħuti, ħadd ma jista' jħobbna daqskemm iħobbna Ġesu ta'. Ħadd ma jħobbna u jista' jħobbna daqskemm iħobbna Ġesu. U Ġesu li jagħmel minn kollox biex jarana naqbdu t-triq it-tajba anke meta niżbaljaw, żommuha f'moħħkom dejn. Ġesu li jagħmel minn kollox biex jenna ħansibu t-triq it-tajba. Ta' u kif insibuha t-triq it-tajba? Billi nisimgħu l-Vanġelu. Billi nisimgħu dak li jgħidilna Ġesu. Għalhekk il-quddiesa importanti. Għalhekk inħeġġukom biex ma tfalluwiex il-quddiesa u fakkru l-ġenituri tagħkom, mo speċjali l-ħadd biex immorru l-quddiesa fl-imkien. Għax inkella min se jgħallimna biex nimxu fit-triq it-tajba. Ara kemm hu faċli naqbdu triq żbaljata fil-ħajja u naqbdu triq żbaljata qas tindunaw kieku ma jkunx Ġesu li jurina jgħidel nisma' hawnhekk sejjer ħażejn. Mhix sejra sew il-ħajja tiegħek, erġa' qbad it-triq it-tajba, t-triq tiegħi. It-triq li nagħlmek jien bil-Vanġelu, bil-ħajja tiegħi stess, jgħidilna Ġesu. U infatti jaraw x'qalilna fil-Vanġelu llum dan l-aħħar ġranet qegħdin naqraw siltiet sbieħ ħafna mill-Evanġelju skont San Ġwan kapitlu 6 li jkellmuna fuq l-Ewkaristija l-quddiesa ta'. Ma nafx tajtux kras x'qalilna Ġesu hekk, għax ġismi huwa tassew ikel u demmi huwa tassew xorb. U x'hekk qalilna Ġesu, min jiekol ġismi u jixrob demmi jibqa' fija u jiena fih. Mani jekk iridu nibqgħu ħbieb ta' Ġesu, ma nistgħux nittraskuraw il-quddiesa żħuti ta'. Min jittraskura l-quddiesa qatt ma jista' jibqa' ħabib ta' Ġesu. Għax Ġesu stess talabna, anke fil-kelmiet tal-konsagrazzjoni jgħid nagħmlu dan b'tifkira tiegħi. Min jekk iridu nkunu ħaġa waħda ma' Ġesu triq waħdem, il-quddiesa. Malek inħeġġiġkom eżis tfal, żommuha f'moħħkom dejn, ħajjitkom kollha. Il-quddiesa hija l-isbaħ ħaġa, l-aqwa ħaġa nistgħu nagħmlu fil-ħajja, nieħdu sehem fija. Għax fija niltaqgħu mal-akbar ħabib tagħna. Fija l-akbar ħabib tagħna mhux jagħtina xi ħaġa, ma jagħtina lilu nnifsu tant kemm iħobbna. Fija Ġesu fil-quddiesa jgħallimna t-triq il-waħda l-vera, t-tajba. U jiftħilna għajnejna bħal ma għamel ma' Sawl biex ma nkomplux mexjin fi triq żbaljata, jekk nkunu qbadna t-triq żbaljata. Fija Ġesu isostnina bl-imħabba tiegħu hekk, jagħtina ġismu biex nikluh u demmu biex nixorbuh, hekk u hekk għax fil-ħajja jekk il-ħajja qisha mixja, kontu se tagħmlu mixja dalgħodu u hekk. Biex tasal fejn tixtieq tasal tkun taf it-triq. Kif tista' tasal ma tkunx taf it-triq? Mhux hekk? Dak ukoll fil-ħajja ta'. Jekk il-ħajja qisha mixja biex naslu, rridu nkunu nafu t-triq u t-triq min jurijenna Ġesu. Għalhekk nisimgħu l-kelma tiegħu fl-ewwel parti tal-quddiesa, ma mhux biżżejjed ta' nkunu nafu t-triq tkun twila. Wara ftit jagħtina l-ġuħ jibda jtina l-għaġġ, nkunu jdu x'nieklu x'nixorbu, għalhekk Ġesu mbagħad it-tieni parti tal-quddiesa jagħtina ġismu biex nikluh u demmu biex nixorbuh. Biex għalhom it-triq hija l-ħajja tagħna ma jaqbadniex ġuħ, ma jaqbadniex l-għaġġ u nibqgħu mixjin fit-triq it-tajba. Għax Ġesu jridna nkunu miegħu għal dejjem. U dan nitolbuh illum ta' mod speċjali għalikom u għall-eżis familji tagħkom kollha biex il-Mulej jiberikom, hekk il-Madonna tberikom minn dan is-santwarju għażiż tagħna ħalli tkunu familji tajbin skont il-qalb ta' Ġesu, li familji li fiċ-ċentru tagħhom hemm Ġesu u hemm Marija jieħdu ħsiebkom u ħarsukom u jħobbukom u jmexxukom fit-triq it-tajba. Ħanqmu bil-wieqfa ħalli issa lil Ġesu nresqulu t-talbiet tagħna. Il-missier bagħat lill-ibnu Ġesu biex ikun l-ikel u x-xorb spiritwali ta' dawk li jemmnu fih, nitolbuh biex aħna li nieklu ġismu nixorbu demmu fl-Ewkaristija ngħixu dejjem fi Kristu fil-waqt li ntennu għatina mulej il-frott tal-qawmien ta' Kristu. Flimkien għatina mulej il-frott tal-qawmien ta' Kristu. Għal-mexxejja tal-Knisja
biex jaħdmu bil-ħeġġa apostolika ħalli jxandru lil Kristu rxoxt lil bnedmin kollha nitolbu għatina mulej il-frott tal-qawmin ta' Kristu għal popli kollha tad-dinja biex jarfu l-fedeltà u l-imħabba tiegħek ta' missier nitolbu għatina mulej il-frott tal-qawmin ta' Kristu. Għat-tfal li qed iħejju ruħhom għall-ewwel tqarbina u t-tfal kollha biex il-laqgħa tagħhom ma' Kristu ma' Ġesu fl-Ewkaristija timbena fuq il-konvinzjoni ta' fide li timmatura nitolbu għatina mulej il-frott tal-qawmin ta' Kristu. Għalina li nieħdu sem kuljum fl-Ewkaristija biex nuru bl-emejl li aħna ngħixu fi Kristu bis-saħħa ta' dejn l-ikla spiritwali għal-quddiesa nitolbu għatina mulej il-frott tal-qawmin ta' Kristu. Eżis tfal, dil-quddiesa jieħdu sem fija ħafna morda u anzjani li ma jistgħux jiġu l-quddiesa msieken permezz tat-television u permezz tar-radju u l-internet, intom tafu iktar minni. Nixtieq minn hawnhekk insellmilhom minn qalbi lil ħutna l-anzjani, il-morda, il-persuni b'bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli fil-xogħol diffiċli imma tant għaddejs li jagħmlu u x'hekk. Nitolbu għal dawk li jitolbuna nitolbu għalihom, nitolbu għal dawk li għandhom bżonn tat-talb tagħna, forsi anke fil-familji tagħna. Nixtieq nitlob għalikom u għall-familji tagħkom, għat-teachers tagħkom, għall-istaff kollu tagħkom u għat-teachers kollha. Għax mhix faċli ta' tkun teacher, biċċa xogħol jibsa. Imma li hija tant importanti. Nitlob biex it-teachers ma jaqtgħux qalbhom, jagħmlu kuraġġ u jibqgħu jemmnu fil-vokazzjoni tagħhom u jinvestu fikom minkejja li forsi ħafna drabi ma jarawx frott. Hekk allura nkomplu nitolbu, ħanaqgħodu ftit fiskiet. Eżis tfal Ġesu jismakom meta tkellmu f'qalbkom? Jismakom? Iva, mhux vera? Minn ħanoqgħdu ftit fiskiet hekk. U nresqu t-talba il-Ġesu minn id-dejnomna Marija. Hekk jitolbu ħanitolbkom talqu għajnejkom ftit hekk fiskiet. U l-Ġesu resqulu hekk it-talba li tixtiequ intkom fil-fond ta' qalbkom. Ħankomplu ta' issa u Alla missierna. Int wassalt fit-tmiem l-opra tal-fidwa tagħna fil-misteru tal-għid ta' ibnek il-waħdini. Għamel li aħna li nħabbru bil-fid il-mewt u l-qawmin tiegħu fis-sagrament tal-Ewkaristija ikollna dejjem sehem fid-don tas-salvazzjoni bi Kristu Siedna. Amen. Imbierek int, mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem. Bil-misteru ta' dan l-ilma u mbejt ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int, mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek, frott tad-dielja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qum li uniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni mulej minn ħżuniti u d-dunub tiegħi neħħili. Iqumu bil-wieqfa tfal itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tieba tiegħek mulej qaddes dawn id-doni u ilqa' s-sagrifiċċju li sejrin noffrulek għamli aħna wkoll inkunu offerta li tibqa' l dejjem quddiemek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien
li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerred ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla eda jgħidulek għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewiet imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Eżis tfal ninżlu għarkubtejna nitlobkom ta' għax issa ħanilqgħu fostna lil Ġesu. U x'hekk, allura ninġabru hekk ħafna ta' ħanilqgħu lil Ġesu. Għaddejs tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobż, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara rikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Għanna lil Ġesu hawnhekk eżis tfal xi grazzja kbira ta' ħanejdu bil-qalb. Dan hu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbuk li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqifijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għar-ruħuna Mario Kallejja. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk bi-Ġesu Kristu ibnek, bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Eżis tfalu kbar, tafu li minni l-iktar ħaġa li tieħ pjaċir lil Ġesu. Tafu li minni l-iktar ħaġa li jixtieq minna li nħobbu lil xulxejn, li naħfru lil xulxejn, nitolbu maħfra lil xulxejn meta nweġġgħu lil xulxejn. Laqat ma nfittxu hekk li nweġġgħu qalb ħadd, għax Ġesu jridna nkunu familja waħda, aħna l-familja waħda tal-Alla. Anke minnu differenti minna, ma jimpurtax, aħna l-kollu liedu. U għalhekk se ngħidu talba sabiħa li tafuha l-koll, ngħiduha bil-qalb
u kull meta ngħiduha niftakru l-Alla qed ngħidulu missierna mela qegħdin ngħidu wkoll li aħna ħwa u rridu nħobbu lil xulxin għax kulħadd huwa jben Alla. Ħa ngħidu bil-qalb, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħa ngħidu bil-qalb flimkien ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Eżis tfal dan hu Ġesu, il-ħaruf talla li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Joġobkom biex ma jkunx hawn konfużjoni waqt itqarbejn jiġi xi ħadd iqarben fil-ġnub ukoll. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem amen. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti s-sema u l-ard, Alla kbir mulej tal-għaloni, sultan qawwi tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Salvatur li fdejtna l-kol, int li tina ħajja u tama ġdida. Qaddis qawwi tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int
farsa kollha ħnina. Kollok tjiba tkun imbirek mulej. Tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek l-isem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Eżis tfal ħafna minnkom irċevejtu lil Ġesu. Oħrajn għadkom ma bdejtux tirċevu, ħanejdu dik ngħidura tqarbina tax-xewqa ta' talba sabiħa ħafna hekk li fija nixxenqu għal Ġesu biex nirċevuh ġo fina. Ħanejdu bil-qalb. Dawk li ma tqarbnux ta' jgħidu miegħi f'qalbhom. O Ġesu, kemm nixtieq nirċevik ġewwa fija, ma nistax nirċevik sagramentalment, nirċevik spiritwalment. O Ġesu, ejja għandi jiena rridek, jiena nħobbok, jien nixtieqek fil-qalb tiegħi. Ħanqu bil-wieqfa u bil-qalb ngħidu l-kol flimkien, grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla, grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla, grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. Ħadna mulej id-don tas-sagrament imqaddes, bl-umilta kollha nitolbuk biex dan is-sagrifiċċju li jibnek ordnanna nagħmluh b'tifkira tiegħu ikun jiswienna biex nikbru fl-imħabba bi Kristu Siedna. Eżis tfal, naħseb li tafu li minn ġo dir kappella żgħira l hawnhekk minn dak il-kwadru darba l-Madonna kellmet il-waħda mara jisimha Carmni Grima u talbita tgħid talba sempliċi ħafna. Tgħid sliema u qaddisa għal 3 darbiet biex tfakkar it-3 ijiem li l-ġisem ta' Marija dan fil-qabar qabel kien imtella s-sema bil-ruħu bil-ġisem. Ħanejduha dit-talba u llum nixtieq noffruha għat-tfal kollha ta' Malta Għawdex, għall-iskejjel kollha, għall-istaff kollu tal-iskejjel, għall-familji tagħkom. Naf dawn f'idejn Omna Marija biex Omna Marija tħariskom u tgħinkom ħalli ta' bil-ħaq issibu f'Ġesu l-akbar ħabib tagħkom ta' jien ngħid is-sliema u intom ngħidu l-qaddisa. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
O Marija li tħalft id-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. U għall-interċessjoni u t-talb Tomna Marija, nitolbu l-mulej jibierek il-familji kollha ta' pajjiżna, t-tfal kollha, iż-żgħażagħ kollha, ibierek il-kulħadd. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll, eżis tfal u kbar.